Tifel ta' 14-il sena se jinżamm fil-ħabs ta' tfal u tfajla ta' 16-il sena nħelset mill-arrest wara li fil-qorti ammettew għall-akkużi ta' sewqan taħt l-età u attentat ta' serq minn vettura. Fil-qorti nstema' kif fl-20 ta' Awwissu uffiċjal tal-Pulizija Pajżan sema' ħoss barra d-dar tiegħu. X'immar jiċċekkja minn fejn kien ġej il-ħoss u wara tifel brasu ġol-bonit u nduna li l-karozza kienet tal-ġar tiegħu. It-tfajla ġiet akkużata li kienet qiegħda mat-tifel waqt ir-reat. L-ismijiet tal-akkużati ma jistgħux jixxandru fuq ordni tal-qorti. Fl-awla ngħad kif fit-18 ta' Awwissu waqt rondi tal-Pulizija intlema' mutur li kienet jinstaq minn persuna ta' statura żgħira. Huma avviċinaw it-tifel li malli ra l-Pulizija ħarab minn fuq il-post u saq mod perikolus. Intqal kif il-Pulizija rnexxiela tidentifika t-tifel bħala l-imputat mit-tpinġija ta' salib li għandu fuq wiċċu. Din ma kienx l-ewwel darba li t-tifel saq mingħajr liċenzja, hekk kif aktar kmieni din is-sena l-istess tifel der filmat fuq il-midja soċjali suq karozza. Fil-qorti t-tifel der emozzjonat waqt is-seduta u meta ġie spjegat li se jinżamm fil-ħabs tat-tfal infaqa' jibki fl-awla.